Splużjoni ta' karozza f'Witilajn ħallit persuna mejta. Ir-raġel huwa Martin Kakija, missier ta' żewġ ulied li għandu 56 sena u jgħix Witilajn. Kollox jindika li Kakija kien vittma ta' bomba maħsuba biex toqtol. Il-karozza ta' tip Alfa Romeo kienet qed tinsaq fil-bypass ta' Witilajn, ftit mijiet ta' metri l fuq mill-impjant ta' riċiklaġġ, meta f'mument minnhom splodiet u konsegwenza tek ħadet in-nar. Persuni li semgħu l-isplużjoni qawwija ħarġu jaraw x'ġara. Wieħed minnhom, Noel Dalli, irrakkonta l-mument li sema l-isplużjoni. Qal li ħaseb li seta' kien xi ċilindru tal-gass u dlon ħareġ jittawal bil-biża' li setgħu kienu xi qraba li kellhom inċident. Minflok ra karozza taqbad bid-demm nieżel minn ġo fiha. Użajt il-Bowser ta' ieħor minn hawn għax tiegħi kien il-bot. U ma kontx inlaħħa u tfejnija, kompla jirrakkonta r-raġel ma' One News. Hawn ifisser kif meta ħares fil-karozza kien hemm tistennih xena tal-biża'. F'dak il-moment intebaħ li ġewwa kien hemm persuna u li laħqet qabdet fil-karozza. L-isplużjoni seħħet għal-ħabta ta' 9:15 u sa ftit minuti wara fuq il-post kien hemm diġà l-ogħla uffiċjali mit-taqsima tal-omiċidi. Xi ħaġa li tindika li sa mill-istadju bikri tal-investigazzjonijiet, il-pulizija bdiet timxi fuq it-teżi li l-isplużjoni kienet riżultat ta' bomba maħsuba biex tħalli l-vittmi. Inħatret ukoll inkjesta u ssejħu s-soldati tal-Bomb Disposal Unit tal-Forzi Armati ta' Malta. Imkejjen qalu li l-ewwel indikazzjonijiet juru li l-bomba kienet fuq wara tal-vettura u ħadet b'mezz elettroniku, għalkemm din hija xi ħaġa li issa tkun stabilita b'ċertezza fl-investigazzjoni. Il-vittma kien tressaq il-qorti f'każ marbut ma' droga u f'każ separat ingħata wkoll sentenza sospiża b'rabta ma' kontrabandu ta' DVDs. Inqas minn sentejn ilu, sit ta' ristorant minn Marsa Xlok kien inqatel b'mod simili.